Ubaraxi ġurnata xxol, jew ġurnata diġra għal-atfall, li tmulu tagħmel ftit eżerċizzju fiżiku jagħmel tajjeb kemm għaddiera kif ukoll biex tara kif iħossu. U qegħdin hawnhekk Maluk li f'xi ħaġa fuq l-equipment tifhem żgur inti għax ilek f'dak xogħol kemm ilek luk. 16 sena. Ċifieri taf. Kif ukelli kamera d-dar? U niddeċiedi li nagħmilha home ġim biex kif ikolli minuta ċans immur nagħmel dik in-nofsija sija training. X'taqbad minn fejn qabad imla x'nitfal ġo fiha? Ara huwa jiddependi il-goal. L-ispazju li għandha l-kamra u kif ukoll il-budget li jkollu l-individwu. L-ispazju u il-budget nifhmuha, però meta tgħidilna l-gowl, x'jiġifieri? Il-gowl jfisser as such jekk hux membru wieħed jew iktar minn membru fil-familja u flimkien jiġi deċiż jekk hux ħammur iktar għal fat loss, għal iktar body toning, għal powerlifting u minn hemmhekk tibda l-għażla tal-prodott. Tinaf ta' eżempju, kif ukoll nammuru lej cardio. Cardio, mela, pala cardio għandna ħafna tipi, jeżistu ħafna tipi lum il-ġurnata ta' magni, għandek ir-rota li hija a very basic exercise, fej ukoll hemm element żgħir ta' toning, għandek il-famuża treadmill li pala magna hija tista' tintuża faċilment mill-familja kollha u kif ukoll tkun qed timmonitorja ċertu fetlos li inti tkun għaddej, fejn nidem jista' jimxi kif ukoll jista' juża jogging u tintuża kif qed ngħidu għal kull tip ta' age group. U mbagħad tiżisti wkoll hemm il-cross trainer u kif ukoll l-stepper fejn hemmhekk l-istess għandek cardio iktar intensiv iżda tista' żid naqa' reżistenza fejn inti tista' tittonja. Iżda kif qed ngħidu, skont il-gowl u skont il-budget wieħed imbagħad jiddeċiedi il-kobor u ċ-ċokon tal-magna.